Lejlet il-budget, il-Ministru fl-Uffiċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri indirizzaw il-Kunsill Malti għall-iżvilupp ekonomiku Soċjali f'Għawdex. Huma appellaw biex din il-gzira tuża l-ekonomija l-blu u l-ekonomija l-ħadra li huma favur l-ambjent u l-ħarsien tal-baħar b'mod aħjar. Il-Ministru Carmelo Abela riafferma li l-budget tas-sena d-dieħla se jkun wieħed li jirrifletti s-saħħa ta' djalogu soċjali trasparenti, miftuħ u onest għall-ħarsien tal-ħaddiema u min iħaddem. Saħaq li Għawdex għandu potenzjal ekonomiku u dan il-potenzjal ma jiġix waħdu. U b'hekk flimkien mal-Gvern hemm bżonn li jsir tkabbir sostenibbli f'Għawdex. Huwa importanti wkoll inħarsu lejn investimenti fil-qasam diġitali u importanti li anki l-innovazzjoni tkun parti importanti mill-iżvilupp ekonomiku ta' Għawdex. It-turiżmu jibqa' bla dubju ta' xejn element importanti ħafna għal din il-gżira, però miegħu hemm potenzjal ieħor. Fosthom anke l-qasam tal-agrikoltura. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri qal li l-Gvern qed jaħdem ħafna fejn tidħol l-aċċessibilità. U għażiet jgħid li għal din ir-raġuni il-Gvern jinsab impenjat biex iwettaq il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex li tkun qed toffri ħafna vantaġġi għal dawk li jaqsmu l-fliegu ta' kuljum. Il-Ministru għall-Għawdex żied jgħid li għaddejjin l-aħħar preparamenti biex il-fiber optic cable jibda jiffunzjona sal-aħħar ta' din is-sena. Lan ta' din l-infrastruttura hu li tibda tattira swieq li llum il-ġurnata ma hemmx f'Għawdex. Huwa ovvju li Għawdex irid jiddiversifika aktar l-ekonomija tiegħu u ovvju wkoll li rridu nibqgħu ninvestu fl-infrastruttura ta' Għawdex, mhux biss l-infrastruttura ta' proġetti, mhux biss l-infrastruttura ta' toroq, iżda wkoll fl-infrastruttura diġitali.